Aħna nenfasizzaw ħafna illi l-kliem tal-kanzunetta tajjeb ikun kliem illi jirrifletti l-ħsibijiet tagħna, l-aspirazzjonijiet tagħna bħala poplu. Il-minuta tibda issa. Noel D'Amato, manager tal-produzzjoni tal-Anja tal-Poplu. Noel, fejn tidħol partikolarment l-arti u l-kultura? Kif bdejt tibni l-karriera tiegħek? Kont nieħu sehem fi produzzjonijiet teatrali fil-lokalità tiegħi, jiena mill-belt tajjeb, però mbagħad meta kelli 15-il sena bdejt 5 snin kors dak iż-żmien l-imtada. U mbagħad eventually meta qbad naħdem dħalt id-Dipartiment tal-Kultura flok nipperforma jien stess sakemm bqajt nieħu l-aspett loġistiku ta' produzzjoni u dik kienet l-evoluzzjoni tiegħi fil-kultura u fl-arti. Fuq xi qed taħdem bħalissa, Noel? Għadni naħdem billi nagħti semi f'diversi organizzazzjonijiet fosthom laqda volontarja l-Anja tal-Poplu li kull sena il-kompożituri u awturi jingħataw l-opportunità illi jipproduċu u iwasslu lill-pubbliku kanzunetti bis-sens. U l-kantanti kollha preżenti tas-16 kanzunetta finalista ħajamlu medley ta' wħud mill-kanzunetti li l-aktar ħallew impatt tul dawn l-aħħar 50 sena.